Konferma li weħel fil-mistoqsijiet ma qed jipprovdi l-ebda soluzzjoni għal dak li qed jħossu u dak li għaddej minnu bħalissa il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Kienet din ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat għad-diskors tal-Prim Ministru fil-Parlament dwar il-budget. Waqt il-programm TX, Joseph Muscat semma l-proġett ta' Smart City u spjega kif kienet jistenna kelma ta' kuraġġ mingħand Lorenz Gonzi e kif il-proġett waqa' lura u l-eluf ta' impjiegi mwiegħda ma nħolqux. Dwar iż-żieda ta' 500 euro l-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Prim Ministru qiegħed jiżbalja kif reġa' tilef ċans ieħor li jagħti lura l-flus li ħadu u l-bqija tal-kabinett. Joseph Muscat reġa' tenna l-weda tiegħu li gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma l kulħadd. Għandna soluzzjonijiet differenti li permezz tagħhom nistgħu nraħsu l-kontijiet b'mod realistiku u sostenibbli għal Joseph Muscat. Aħna rridu inneħħu id-dipendenza ta' pajjiżna, ma rridux li pajjiżna jibqa' skjav tal-prezzijiet internazzjonali taż-żejt. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li 3 oqsma li kien jindirizza fil-baġit tas-sena d-dieħla huma l-enerġija, il-pensjonijiet u s-saħħa. Teżisti nuqqas ta' politika koerenti fil-qasam tal-enerġija għal Joseph Muscat. Dwar il-pensjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li s-soluzzjoni hi li tkabbar is-suq tax-xogħol u l-parteċipazzjoni tan-nisa. B'referenza diretta lejn is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna, Joseph Muscat qal li l-riforma tan-ġustizzja hija li wieħed ikun imġija li ħallas biex jirċievi l-kura li huwa intitolat għaliha bla ħlas. Tem jgħid li f'pajjiżna jeħtieġ li jkun hawn il-mobilità soċjali bil-għan li kull wieħed u waħda minna f'pajjiżna jimxi l-qudiem.